fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa skont l-intenzjoni ta' Paul, Rita, Zaren u Atanasja Gawċi. Illum ħuti il-Knisja tagħmel il-festa tal-isem Qaddis tal-Madonna ta' Marija. Ejjew nitolbu maħfra lill-Alla. Forsi mhux aħna imma fisem anke ħutna li jkasbru bil-vizzju ikraħ tad-dan l-isem tal-Verġni Marija. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, ibnek il-Aziz huwa imut fuq is-salib. Ried li l-imqazza Verġni Marija li hu għażel bħala ommu tkun omna wkoll. Fil-ħnina tiegħek lilna li nistkennu taħt il-ħarsin tagħha. Atina li nsibu il-faraġ aħna u nsejħula omna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, fl-ise ngħidilkom ma nfaħħarkomx, għax intom tiltaqgħu mhux għal ġid imma għad-deni. Qabel xejn, kull ma tiltaqgħu fil-Knisja smajt li hemm firda bejnietkom. U xi ħaġa nemmen. Għandu jkun hemm firdiet biex jidhru fostkom il-ġusti? Meta tiltaqgħu f'post wieħed, mhux l-ikla tal-mulej li intom tieklu? Għax kull wieħed minnkom iġib jaqbad u jiekol l-ikel tiegħu. Wieħed bil-ġuħ u l-ieħor fis-sakra. M'għandkomx djar fejn tieklu u tixorbu? Jew tridu twaqqgħu fl-għajb il-Knisja ta' Alla u ġġielu jistħu lil dawk li ma għandhomx. X'ngħidilkom? Nfaħħarkom? F'dan ma nfaħħarkomx. Jien irċevejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: dan u ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara l-ikel u qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Għalhekk mela, ħuti, meta tiltaqgħu biex tieklu, stennew lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Daħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu inxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi, ngħidu. Inxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Int ma titaxxaqx sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija. Imbagħad jien għedt hawn jien ġej inwieġbu inxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni. Il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Inwieġbu inxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi.
xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu, inwieġbu, inxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Jitennew u jifirħu bik dawk kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbir il-mulej dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Inwieġbu, inxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu meta spiċċa jgħid lin-nies kull ma kellu jgħidilhom daħal Kafarnawm. U jkun hemm ċenturjun li kellu għaddej għażiż ħafna għalih li kien marit u wasal fl-aħħar. Iċ-ċenturjun sema b'Ġesu u bagħtlu xi wħud mix-xjuħ tal-Lowt biex jitolbuh jiġi ifejjaqulu l-qaddej. Dawk marru quddiem Ġesu u bdew jitolbuh b'ħerqa kbira u jgħidulu: jixraqlu li tagħmillu dan għax hu joss il-ġens tagħna u kienu li bnielna s-sinagoga. Ġesu mar magħhom u ma kienx il-bogħod wisq mid-dar meta ċ-ċenturjun bagħat jgħidlu ma' xi ħbieb: Sinjur, toqgħodx tinqala għax jien ma jistħoqlix li jent tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għalhekk ħassejt li lanqas kien jistħoqli niġi jinsibek jiena stess. Imma jent ordna b'kelma u l-qaddej tiegħi ifieq. Għax jiena wkoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħt il-kmand tiegħi li l-wieħed ngħidlu mur u imur, lill-ieħor ngħidlu ejja u jiġi u l-qaddej ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb bih meta sama dan. Dar lejn in-nies li kienu miexja warajh u qalilhom: ngħidilkom li lanqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Meta jinbagħad dawk li kienu bibgħuta reġgħu lura id-dar sabu lill-qaddej qawwi u sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Kelma ċkejkna fuq din il-kelma li l-mulej qalilna. Hawnhekk għandna bniedem pagan, ċenturjun, li saħansitra l-Lowt, jekk bniedem jitkellem magħhom, irrid imur jagħmel ir-rit tal-purifikazzjoni għax jitniġġes. Hekk kienu jħarsu lejhom, din kienet id-drawwa tagħhom. Imma dan il-bniedem kien bniedem ta' qalb kbira li anke l-istess fidi tiegħu, anke jekk kienet pagana, kienet mibnija fuq il-valur tal-umanità. Infatti l-Lut li Ġesu jgħidulu avolja dan Ruman, avolja dan pagan, u stess bnielna is-sinagoga, il-post fejn aħna nitolbu. U stess bniedem li jirrispetta anke ir-reliġjon tagħna, il-fidi tagħna. U Ġesu jistqarru jgħid: ma sibt ħadd f'Iżrael li għandu l-fidi ta' dan il-bniedem.
dan il-bniedem ma ltaqax mal-mulej wiċċ imbuċ. Sema bih għalilna salluqa u lanqas imur u jitolbu hu għax iħossu mhuwiex den. Kif iltaqa' miegħu? Iltaqa' miegħu bil-fidi li kellu fih. Ejjew nitolbu hekk il-mulej li lilna wkoll li qawwina fil-fidi tagħna. Aħna l-mulej ma narawx wiċċ imwiċċ bl-għajnejn tal-ġisem, imma l-kol kemm aħna nistgħu narawh u nħossuh bl-għajnejn tal-fidi tagħna. Il-kol kemm aħna nistgħu nħossu u nġarbu l-imħabba tiegħu. Infatti rrid naqgħad dan l-ħsieb anke mal-festa tal-lum. Anke l-istess isem ta' Marija, llum qegħdin nagħmlu il-festa tal-isem Qaddis ta' Marija wara li nhar il-ħamis iċċelebrajna t-twelid tagħha. Għaliex fi żmien 8 ijiem kien jingħata l-isem. Illum l-isem ta' Marija ifisser x'ifisser l-isem ta' Marija. Ma ninsewx li fil-Bibja l-ismijiet kollha għandhom sinifikat. L-isem ta' Marija jfisser il-maħbuba, il-magħżula ta' Alla. U l-Verġni Marija li hija l-mera tagħna iddur lejna u kollu qed tgħidilna isma' intebaħ li jint ukoll maħbub minn Alla. Intebaħ li Alla għandu ħarstu fuqek. Ejjew nitolbuha l-Omna Marija tatina l-qawwa biex aħna wkoll inħallu il-ħarsa mhux ta' għajnejna imma l-ħarsa ta' qalbna li tkun fuq Alla li hu kollu ħnina u modrija magħna. Alla ma jħares lejn l-ċuħ, imma jħares lejn l-umli u jerfa lil-min u fil-bżon. Ejjew b'fiduċja inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu sabiex l-insara immexxija mill-Ispirtu Santu iqedu l-fiduċja kollha tagħhom fil-kelma imnebħa ta' Alla. Nitolbu sabiex dawk li x-xjenza ma tistax tfejqalhom isibu l-faraġġ fl-imħabba u l-fidi ta' madwarhom. Nitolbu sabiex din l-Ewkaristija tiftħilna tassew qalbna għal Kristu li jista' kollox. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija, il-mara li inti fuqha tixħet il-ħarsa tiegħek, għamel li l-familji tagħna iġarbu il-ħarsa ta' mħabbat tiegħek. Nitolbu għal-morda tagħna u daw kollha li jduru bihom biex iħossu tassew il-qawwa tal-Ispirtu u jagħmlu l-kuraġġ u jħossu il-preżenza tiegħek li tfejjaq u li taħfer. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li ddewwi l-qlub midruba u trid timla d-dinja bis-sliem tiegħek, kattar fina il-fidi, it-tama u l-imħabba. Bi Kristus jedna. Oh
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li ġibnilek biex qlubna imdawlejn bid-dija tal-Ispiritu Santu ifittxu li jinaqdu ma' Kristu u ibnek, imqanqlejn mill-eżempju tal-Verġni Mqazza Marija ħalli jgħixu għalih biss u joġbu biss lilu f'kollox u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Fismu biss tinsab is-salvazzjoni tagħna. Għal kelma tiegħu kulħadd jinżel arkubtejh fis-sema, fl-art u f'qiegħ il-art. Iżda jent fil-providenza tat-tieba tiegħek ritt li l-isem il-Verġni Marija wkoll ikun dejjem fuq fom dawk li jemnu u li jħarsu lejja b'fiduċja kollha bħala kewba tiddi, jitolbu l-għajnuna tagħha tagħhom fit-tiġrib kollu tagħhom u jfittxu żguri kien fi ħdana fil-ħtiġijiet kollha tagħhom. Għalhekk inroddulek ħajr u mal-anġli kollha jinxandru il-qawwa tiegħek aħna u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċitu, ismewitu l-art minn bija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċa kontana li tolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If you are
nitolbu. Mulej Alla tagħna, aħna ħadna sehem mill-ikel tas-sema. Nitolbu l-grazzja li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-Verġni Marija, ħankunu dejjem meddijin fil-qaddi tal-Knisja u nġarbu l-ferħ għax qegħdin naqdawk bi Kristus Jedna. Xtieq infakkarkom li nhar l-erba' il-Konferenza Episkopali kollha Ewropea qed titlob biex fil-knejjes kollha issir ġurnata ta' talb għal paċi fl-Ukranja. U għalhekk nhar l-erba' li ġejja hawnhekk ukoll f'dan is-santwarju tagħna sejrin ningħaqdu mad-djoċesijiet kollha Ewropej u fis-6:09 ta' filgħaxija l-Isqof ta' Tripoli George Buġejja li hija wkoll qiegħed jgħix f'art immartorjata anke mill-ġlied fost ħafna diversi gruppi. Sejjer imexxi din il-quddiesa biex flimkien nitolbu għal paċi. Jew għalhekk illum ukoll nofru dawn it-tliet avamarijiet għal dan il-għan, għal paċi fid-dinja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, is-sija tal-mewtana, amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, Izzo fis-sija tal-mewtana, amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, Izzo fis-sija tal-mewtana, amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna